Din il-ġimgħa tħabbret uffiċjalment it-13 l-edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball bris id-Dar tal-Providenza fejn kull sena jinġabru l-fondi meħtieġa sabiex id-dar tkompli topera u tgħin ir-residenti bl-aħjar mod. Preżentament għaddejjin il-preparamenti kollha meħtieġa għal din il-maratona e kif qed isir it-taħriġ tal-plejers li se jkunu qed jieħdu sem. Fil-bidu ta' Ġunju madwar 70 atleta bdew sessjonijiet ta' taħriġ, dawn kienu jinkludu atleti mill-14 sena l fuq uħud minnhom għall-ewwel darba flimkien ma' oħrajn li ħadu sehem f'għexieren ta' maratoni matul is-snin. Il-prestazzjoni tal-atleti matul il-programm ta' taħriġ tiddetermina min minnhom se jagħmel parti mill-grupp finali ta' 40 li eventwalment jieħdu sehem fil-maratona ta' 53 siegħa volleyball. Ma' dawn l-atleti jingħaqdu aktar minn 100 volunteer li huma importanti għall-andament tal-maratona. Min-naħa tiegħu id-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef fakkar kif il-maratona tal-volleyball tippromovi l-volontarjat u qal li din l-attività tħeġġeġ is-soċjetà biex tirrispetta dejjem aktar il-persuni b'diżabilità u toffrilhom l-istess għażliet u opportunitajiet li qegħdin hemm għal kulħadd. Intant il-pubbliku huwa mistieden jattendi biħġaru biex jappoġġja l-plejers, jieħu gost bil-varjetà li se jkun hemm u jagħmel id-donazzjoni tiegħu. L-edizzjoni ta' din is-sena se ssir fid-Dar tal-Providenza stess bejn il-ġimgħa 19 ta' Lulju u l-ħadd 21 ta' Lulju.